aktar nitkellmu fuq id-disciplina sportiva tal-ġuda li mhix l-aktar disciplina sportiva komuni. Aw Malta però qed tikseb ukoll il-popolarità. Magħna għandna l-Ray Fava li huwa coach tal-ġudo. Kemm ilek inti fil-ġudo? 40 sena. Mhux 40 sena bħala coach nimmaġina. Fil-parti kbira minnu. Fil-parti kbira tiegħek. Qegħdin qiegħed hawnhekk għax il-gvern għamel propju badiljun tal-ġudo. Anzi, ħanejdlek ser nibdew billi nisimgħu il-kummenti tal-President tal-ġudo Envig Gallia wara niġu hawnhekk għall-kummenti tiegħek ukoll. Grazzi. Inna 40 sena, biex ikun eżatt 42 sena, għax fis-72 kif il-fattat kellna l-ewwel proġett kif għandna nibnu ċ-ċentru tagħna. Mbagħad dejna nfittxu postijiet, nfittxu kif se nfinanzjawha. Anyway, kif semmejt Alex Bezzina għamel naħseb mal-50 pjanta ta' proġetti li nagħmlu. Però fl-aħħar nexxielna bis-saħħa ta' għajnuna li kellna minn Ministeru tal-Isport u Sport Malta biex intellaw din it-tinda u minn issa minn għada propjament nibdew paġna ġdida għax għaddejna daqsxejn ta' problemi, konna qegħdin nispiċċaw li ma nistgħux nittrenjaw fil-post l-antik, kien sar perikolus, kellna Joanna Camilleri ħabtet rasa mat-tieqa u minn dik il-ġurnata ma stajniex inżommu dak il-livelli ta' training. Issa minn Novembru dina ftaħnija għax kellna l-attività wkoll tal-World Championship hawnhekk u għada nibdew National Championship u nibdew il-proġetti wkoll biex inġibu iżjed tfal u iżjed membri u nkomplu n-national team jitrenja iżjed. Hemmhekk semma wkoll il-President saħansitra persuna Joanna Camilleri li weġġat minħabba li ma kien hemmx faċilitajiet sportivi tajbin. Xi jfisser dan il-patiljon ġdid? 40 sena qal ilkom issaqsu għalih kemm ilek inti fix-xena. Kif bdejt jiena ġiġa kienet tissemma li għandna bżonn il-ħtieġa jiġifieri li jkollna kumpless dedikat speċifikament għall-ġudo. Xi jfisser għat-tfal u għall-ġenituri tat-tfal dan? Ħantik eżempju. Fid-dinja dejjem tajb li jkollok xi ħaġa li hija tiegħek. Xi ħaġa li hija tiegħek tista' tuża inti x'in trid, x'in jogħġbok, kemm trid u kemm jogħġbok. Nhar il-padiljun ġie inawgurat nhar it-tnejn. Nhar it-tlieta li għadda kellna l-kampjonati nazzjonali tal-ġudo. Mill-ewwel Sanżantu. Eżatt. Għall-ewwel darba kemm jien nipprattika jien issa ġifieri, niftakar ġifieri li morna hemmhekk, sibna l-padiljun lest. Għamilna ġurnata ta' attività fejn kellna l-kampjonati bdejna mit-tfal żgħar bqajna tilgħin ditt il fuq, x'in spiċċajna ma kenniex għalfejn ninżarmaw it-tapit. Tapit baqa' hemm, l-għada kien hemm it-training tat-tim nazzjonali. Issa immaġinak jiġifieri meta tibda tieħu r-rankatura, alright, għax għandek il-post tiegħek, biżżejjed ngħidu aħna f'dak il-kumpless hemm żewġ titwapet ta' daqs internazzjonali. Alright? Mela l-atleti tagħna jistgħu jittrejnjaw fuq xi ħaġa li Kemm hawn atleti tal-ġudo? B'dal-mument bejn wieħed u ieħor hawn 120 ruħ. Mifruxin f'5 clubs. So applikati waħda sew bejnietom. Grazzi ħafna Rej. Aħna ħan nispiċċaw il-programm. Qabel nispiċċaw il-programm nixtieq ukoll li nuru il-Father Hilary Talja Ferrox qal dwar dan nafu li huwa appassjonat sportiv iħobb verament l-isport. U dejjem kien assoċjat mal-ġudo, Father Hilary. Ukoll. Narawx qal flimkien u mbagħad nagħlqu il-programm. Din hija ħolma li saret realtà, nieħu pjaċir jiena nara li l-infrastruttura f'Malta tal-isport qed tikber dejjem. Il-ġudo dejjem ilu ħafna snin jkun ippratikataw Malta, però qatt ma kellhom il-post tagħhom fejn jistgħu jippratikaw dan l-isport li huma dilettanti tiegħu. Jiena nemmen illi t-tfal tagħna illum għandhom bżonn iżjed minn qabel l-isport. L-isport dejjem hemm minn fih. Però illum it-tfal tagħna bl-attrazzjoni li għandhom tal-PlayStations u social media u internet u da, qegħdin ikunu sedentarji, nafu li aħna fost l-iktar għandna tfal fost l-iktar ħoxnin li għandna fl-Ewropa, irridu nagħmlu xi ħaġa biex inneħħuhom wara daw l-screens u jmorru jippratikaw xi sport. L-isport kollu sabiħ, jistgħu jippratikaw l-isport kollu. U allura rridu nipprovdulhom opportunitajiet kemm nifilħu ħalli huma jippratikaw l-isport. Aħna konna nippratikaw fit-triq, illum għandhom il-grazzja tal-Alla kollha, m'hemm skużi biex wieħed ma jagħmilx l-isport.